Il-kap nazzjonalista Bernard Grech kompla bir-retorika ta' Beppe Fenekadami u qal il-kandidati li kienu ħassuhom attakkati minn nazzjonalisti oħra stess permezz ta' block vote kellhom iċ-ċans li ħorġu għall-elezzjoni. Dan qalu fit-tweġibiet li tal-ġurnalisti dwar il-firda fil-Partit Nazzjonalista. Però tittifhem ukoll illi kellhom l-opportunità li jipparteċipaw. Wara li feġġet kriżi oħra fil-Partit Nazzjonalista fejn reġa' faqqa ġlied kbir bejn żewġ fazzjonijiet dik tal-establishment li qiegħda wara Bernard Grech u dik tal-eks kap nazzjonalista Adrian Delija, skont il-kap nazzjonalista Bernard Grech, il-Partit Nazzjonalista jinsab maqut. Mistoqsim il-ġurnalisti, Bernard Grech wassal botta lil predeċessur tiegħu Adrian Delija. Ma naqbilx illi il-Partit Nazzjonalista għandu l-istess problemi li kellu ftit ta' xurilu, anzi. Il-Partit Nazzjonalista llum huwa partit maqut, partit li miex il-qudiem. Meta mistoqsim il-ġurnalisti dwar ir-reżenji li kien hemm fil-Kumitat Sezzjonali ta' Bormla fejn il-membri tal-Kumitat irreżenjaw kollha f'daqqa, il-kap Bernard Grech għalhekk. Ma jfissirx illi dak huma mass resignation.